il-fatt li tilqa ma jfissirx li tieqaf tismajna naħseb li dawn l-aspetti li qegħdin niżviluppaw f'dan il-vjaġġ iridu jibnu waħda fuq l-oħra huma komplementari. Aħna ma nistgħux nieqfu nisimgħu u meta ngħidu niffokaw fuq knisja li tilqa fis-sena li ġejja ma nistgħux nieqfu nisimgħu. Rridu nisimgħu xulxin. L-esperjenzi li smajna llum huma esperjenzi profondi ħafna ġej mill-periferija, aħna nħobbu nsemmu l-periferija, ma propjament fejn qiegħda l-periferija. Meta inti tfittex il-wiċċ ta' Ġesu, fejn qiegħed Ġesu? Jista' jkun li aħna qegħdin fil-periferija ta' fejn qiegħed Ġesu. Min għalina li għandna iċ-ċertezza jew il-monopolju tiegħu jew tal-grazzja. Imma għadna ma fimniex il-qalb tiegħu. Qalb li toħroġ b'mod straordinarju din is-silta minn San Ġwan li kellna di riflessjoni tant profonda tagħha llum. Ġesu li jirrifjuta jikkundanna imma jagħti l-ħajja. Bniedma kkundannata għall-mewt titlaq miħnej Ġesu mhux biss ħajja imma wkoll b'futur. Kemm kunt ħaġa sabiħa li aħna nilqgħu lil xulxin b'dan il-mod. Imma qabel xejn u nixtieq nirringrazzja ħafna l-Fader Krista din l-osservazzjoni profonda tiegħu. Meta aħna nirriflettu fuq dawn l-atteġġjamenti li qed imexxuna li huma ispirati mill-għażliet li għamel Papa Franġisku f'Evangelii Gaudium u li allura b'mod naturali jiżżewġu ma' dak li jixtieq għall-Knisja f'din il-mixja sinodali, mixja flimkien. Qabel xejn jekk qed ngħidu knisja li tisma', knisja li tilqa', li takkompanja, irridu nkunu l-ewwel nett ma' Ġesu. Nisimgħu lilu, nilqgħu lilu. Nilqgħu lilu f'xulxin, nisimgħu f'xulxin. Nakkompanjaw fejn qiegħed mhux fejn nixtiequ li jkun. U noħorġu biex nilqgħuh, biex insibuh fil-wiċċ, fil-qalb ta' kull wieħed minn ħutna. U dan huwa sfida imma opportunità għall-Knisja li aħna nfittxu l-wiċċ ta' Ġesu. Fit-talba li l-Knisja tagħmel fil-festa ta' San Carlo Borromeo titlob li tiġġedded kontinwament in desinenter bil-Latin. Kontinwament, mingħajr ma tieqaf. Biex tkun tista' turi l-wiċċ ta' Kristu lid-dinja. Vultum ostendere, biex inti turi l-wiċċ tal-Knisja ta' Kristu lid-dinja. Imma l-ewwel nett tissibu l-wiċċ ta' Kristu titfittxu. U Ġesu tagħna triq sempliċi imma impenjattiva dak kollu li tagħmlu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-Papa Franġisku meta jitkellem fuq l-ispiritwalità ta' din il-mixja huwa ispirat ovvjament mill-esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus li id-djoċeżi wkoll kienet antiċipatu ħadnet wara kollox Luqa 24 jibqa' test fondamentali. Imma wkoll il-Papa ispirat ħafna minn l-Atti tal-Apostlu kapitlu 10 il-laqa bejn Pietru u Kornelju. Il-moment fejn l-isfida li saret il-Ġesu fil-passaġġ tal-adultera hija pratikament l-istess li tiġi wkoll fuq Pietru.
Għaliex jekk tiftakru l-Fariżej u l-Iskribi jikkwotaw il-liġi ta' Mosè. Mosè fil-liġi għalilna li din il-mara għandha titħaġġar. Inti xtajt? Pietru u affaċċat ukoll mill-liġi dwar l-ikel impur u mhux impur, dwar l-istedina li tiġih minn bniedem pagan u liġi li kienet tipprojbilu fil-fatt kif jasal għand Kornelju jgħidlu jiena skont il-liġi tal-Lut ma nistax nidħol għandek. U hemm protagonista kontinu fil-kapitlu 10 tal-Atti tal-Apostli huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li illumina lil Pietru, l-Ispiritu Santu li illumina lil Kornelju, hemm isu dirigent, direttur ta' din il-laqa. Impressjonanti din il-ħaġa, nistidinkom li terġgħu taqraw il-kapitlu 10 tal-Atti tal-Apostli. Il-kommentarju li għati il-Papa Franġisku fuq huwa profond u ta' min anke jaqra dak li għajt il-Papa. Ma meta taqra t-test tirrealizza li hemm dan il-protagonist, l-Ispiritu Santu, li jitkellem mod li jagħti kuraġġ u viżjoni daw lil Pietru biex imur li lem il-liġi, mill-hemm is-sikurezza li kienet tagħtih il-liġi. Aħna nafu x'għandna niklu u nafu x'm'għandniex niklu, jisu hemm xi dietitian li jgħidlek. U anke lil min iżżur, għand min tmur. U daw il-ħitan kollha jaqgħu, idubu quddiem is-sejħa li l-mulej jagħmel li ħaddan lill-ġnus. Minnu Kornelju meta Pietru imur għandu jintefa' quddiemu, kważi jipprostra ruħu quddiemu. U Pietru jgħidlu minn hemm jiena bniedem ukoll. Jiena bniedem ukoll. Kemm tkun ħaġa sabiħa li waqt li qed nikkonfrontaw ruħna ma' diversi realtajiet li forsi f'xi manwal mhumiex skont ir-regola, nirriflettu wkoll fuq l-identità profonda tagħna ta' bnedmin. U li aħna midjunin ukoll maħnina Alla kontinwament. Li aħna wkoll bħala Knisja nistgħu jkun li l-kelma tagħna tixxellef minħabba l-ipokrisija perċepita u reali tal-Knisja fulida fl-istituzzjoni tagħha fix-xhieda tagħha. Ma Knisja li tilqajja wkoll Knisja u ġbitni ħafna dik il-kot minn Iżajja li kellna fil-bidu li ma tibżax twessa it-tinda tagħha. Lejn ix-xelluk u lejn il-lemin issifhem li trid. Li kulħadd ikollu post fil-Knisja. U fl-istess ħin ukoll il-Knisja li tilqa għax tifhem il-weġat li kkawżat hi stess. Jiena b'mod regolari ikolli niltaqa' ma' diversi vittmi tal-Knisja jew tan-nies tal-Knisja. U bħala isqof ukoll nitlob il-Alla ma nkunx jien ukoll kawża ta' tant feriti, jew nuqqas ta' xhieda. U l-Knisja waqt li tilqa' titlob maħfra wkoll ta' dawk il-mumenti li tikkawża tant sofferenzi, batteġġjamenti jibsin, kważi mingħajr qalb. U nagħlaq din ir-riflessjoni li hija ispirata minn możajk tal-Ġeżwita Bravo Rupnik li meta ipinġi bil-ġebel bit-tessere bil-możajk. Ix-xena ta' Ġesu l-adultera ipoġġi lil Ġesu qrib din il-mara li għandha idea
anke tipprova tilqa il-kelma ta' Ġesu, Ġesu bideħ fuq il-ġebel biex iżommhom, mhux biex iwaddabhom. Ġedda dawk missomx, please, ħalluhom hemm bidej. U qed jilqa' lil din il-mara. Kemm ħaġa sabiħa li aħna waqt li nilqgħu il-ġebel tal-kundanna, tal-preġudizzju. Inżommhom il-bogħod, żommhom il-bogħod. Konnu żajna aħna l-isfijiet din l-immaġini fil-guidelines li konna ħriġna famożissimi u notorji wkoll fuq il-kapitlu 8 ta' Amoris Laetitia. Għax b'xi mod dak l-atteġġjamenti qed jipprova jgħallem il-Papa Franġisku anke bis-sena tal-ħniena dik in-nieda. Fil-konklużjoni tagħha kien għamel ukoll meditazzjoni profonda fuq il-xena ta' Ġesu l-adultera billi juża l-immaġini ta' Sant'Agustin, misera et misericordia. Sant'Agustin jagħti żewġ ismijiet differenti lill-protagonisti. L-adultera jsejħilha misera, imma ovvjament għax għandu fihsibu li l-isem ta' Ġesu jkun misericordia. Misera, misericordia. U allura aħna rridu nadottaw dal-atteġġjament ta' Ġesu. Jiena nitlob li f'dana l-vjaġġ li ovvjament aħna ninaqdu ma' Pietru fih, kum et sub Petru, ma' Pietru nisemgħu ħafna lil Ġesu, l-Ispiritu Santu, ma nisemgħuh fil-poplu tagħna. Ġesu jkellimna permezz tal-poplu tagħna, anke meta mweġġa jew irrabjat. Mhux bil-fors f'kull kumment li jkun hemm fuq is-social media, imma kultant ikun hemm frustrazzjonijiet weġġat li joħorġu b'mod regolari. U aħna rridu nisimgħuhom ukoll. U nuru li aħna lesti nwessu it-tinda tagħna lejn il-lemwin u lejn ix-xelluk. Grazzi.